Is-Solidarjetà ħaddiema Partit Nazzjonalista s-Sibt filgħodu organizzat konferenza fuq Net FM bħala parti mill-attivitajiet relatati ma' Jum il-Ħaddiem. Bil-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus jinsisti li l-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni għal ħaddiema. Waqt din ir-radio conference David Aġus saħaq li l-poplu Malti kapaċi joħroġ minn dan il-perjodu diffiċli aktar rebbieħ. Huwa qal li l-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex jitraħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma bin-nofs hija waħda validissima għax tolqot lil ħaddiema Maltin u għawċin kollha. Fakkar ukoll illi kien il-Partit Nazzjonalista li bil-politika tiegħu biddel dan il-pajjiż għall-aħjar. Kien il-Partit Nazzjonalista li dawwar l-isfidi f'opportunitajiet li għamel rivoluzzjoni għal ġid tal-ħaddiema Maltin. Fuq Net FM, David Aġus tkellem dwar il-ftehim li l-Gvern għamel ma' Vitals u wara ma' Stewart, ftehim li qed jitħallas mit-taxxi tal-Maltin u l-għawċin kollha, ftehim li minnu ma ħadna xejn. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek qal li f'din is-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha, il-Partit Nazzjonalista qed jagħti importanza kbira lil ħaddiema u l-familji tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali qal li huwa importanti li l-Partit Nazzjonalista jkun viċin is-setturi kollha ħalli joffri proposti li jirriflettu s-sitwazzjonijiet li jkunu għaddejjin minnhom in-nies. Francis Zammid Dimek saħaq li issa wasalna fi żmien fejn irridu nħarsu lil hinn mill-pandemija. Għalhekk fil-waqt irridu nibqgħu niffukaw fuq l-effetti li din qed ikollha fuq il-ħaddiema, irridu naraw ukoll ir-riperkussjonijiet wara li jgħaddi dan il-virus. Waqt l-intervista, s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lil ħaddiema kollha ta' Media.Link Communications kif din is-sitwazzjoni straordinarja li qed ngħixu fiha qed ikunu t-tarka favur il-verità fejn baqgħu jaħdmu qatih sabiex jagħtu l-aqwa informazzjoni. Il-President tal-SHPN Ivan Castillo spjega li permezz ta' din il-konferenza qed ikunu infassla proposti għal fażi li jmiss wara li tgħaddi din il-pandemija. Fost l-oħrajn bi proposti dwar kif l-employers jistgħu jiġġeneraw in-negozji tagħhom u l-ekonomija ta' pajjiżna ma tibqax lura. Waqt din ir-radio conference li kienet immexxija mill-avukat Angelo Mikallef ħadu sem diversi unions u korpi kostitwiti li kollha saħħu dwar l-importanza ta' pjan ekonomiku ċar għal wara li tgħaddi din il-pandemija. Fost dak li ħadu sem kien hemm iċ-Chamber tal-SMEs, il-UHM Voice of the Workers, il-General Workers Union, l-MEA kif ukoll l-ex trade unionista Gejtu Vella.